Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ma laqax l-isfida li saritlu l-erba' filgħaxija mid-deputat Laburista Robert Abela biex irrepeti fil-qorti l-allegazzjonijiet li għamel fil-Parlament fosthom dwar lik minn sorġent fil-Korp tal-Pulizija qabel saru l-arresti fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bl-immunità parlamentari, Azzopardi allega wkoll is-Servizz tas-Sigurtà kellu xi tip ta' informazzjoni minn qabel dwar pjana l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Allegazzjonijiet li ġew miċħuda kemm il-Pulizija u kemm is-Servizzi tas-Sigurtà li fi stqarrija rara ħafna ċaħad kategorikament li kellu xi tip ta' għarfien minn qabel dwar pjan biex tinqatel Caruana Galizia. Madankollu meta mistoqsi minn The Malta Independent jekk kien ser jirrepeti l-istess allegazzjonijiet barra mill-Parlament jew jekk hux se jmur bihom fil-qorti, Azzopardi ma laqax l-isfida. Il-membru parlamentari Robert Abela iċ-challenge-jak u għallek actually l-bira, iċ-challenge-jak għallek isma, għallek inti ħatmur b'daw qudiem il-qorti b'daw l-allegazzjonijiet li għadek kemm għamilt fil-Parlament. Ir-risposta tiegħi sempliċi ħafna jiena xogħol m'iniex qiegħed biex nissodisfa Robert Abela li huwa l-avukat tal-Prim Ministru. Allura ovvjament il-risposta nassumi li inti mhux ħatużadi l-informazzjoni fil- Għad dak li kelli ngħid fil-Parlament. Mistoqsi kemmu loġiku li l-persuni arrestati baqgħu f'dawk li kienu l-imħażen tal-patata minkelli skontu ġew informati minn qabel li kienu ser jiġu arrestati. Azzopardi qal li mhux neċessarjament jiġri dan għax fid-dinja reali mhux neċessarjament jiġru dawk l-affarijiet illi jiġru fiċ-ċinema. Jien għandi domanda fuq di tat-tip-off għaliex wieħed jista' jagħmel l-argument illi mhuwiex loġiku illi wieħed jekk wieħed minn daw il-kriminali ġew it-tipjati, il-loġika tgħidlek illi jiena naħrab minn hemm mhux toqgħod nistenna biex niġi arrestat. Le, mhux neċessarjament. Mhux neċessarjament. Għaliex fid-dinja reali mhux neċessarjament jiġru dawk l-affarijiet bħalma jiġru fiċ-ċinema. Fil-fatt, fil-Parlament, id-deputat Laburista Robert Abela sfida lil Azzopardi biex jirrepeti l-allegazzjonijiet barra l-Parlament. Madankollu sostna li Azzopardi ma kien ser jagħmel dan għax jaf li l-allegazzjonijiet li kienet jagħmel kienu folozz. Dottor Abela spjega li Azzopardi bħala avukat tal-familja Caruana Galizia huwa mdaħħal fil-każ biex jirrappreżenta lill-familja tal-vittma u għalhekk għandu aċċess għal dak kollu li għandha l-Pulizija. Fil-fatt żvela li kien Azzopardi nnifsu illi talab il-filmat sensittiv tal-arrest u li kien disponibbli biss tal-qorti u lil partijiet fil-kawża u marjatih lill-midja internazzjonali. Dottor Abela sostna li l-aġir ta' Azzopardi għandu skop wieħed, dik li jippreġudika l-każ tal-Pulizija fil-konfront ta' 3 akkużati mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia.